Mewġa ta' messaġġi imlew il-profil ta' Facebook ta' Mark Gauci malli ħarġet l-aħbar li żagħżugħ ta' 27 sena mill-Mellieħa tilef il-battalja kontra l-mewt fis-sigħat bikrin tal-ħamis filgħodu. Spikkaw l-ammont ta' nies li rrimarkaw kemm iż-żagħżugħ kellu qalbu tajba u karattru ferrieħi. Iż-żagħżugħ kien attivist kbir tal-festa ta' Marija Bambina tal-Mellieħa. Mark, ħallejt vojt kbir ġewwa l-Mellieħa. Itlob għal sħabek għaqda tan-nar Marija Bambina kien jgħid messaġġ minnhom. F'messaġġ ieħor, aħna l-Mellieħin maħna ser ninsew qatt il-qalb tas-sew kbira u tajba li kellek. Kemm ferraħt nies bil-karattru ferrieħi tiegħek. Kont maħbub minn kulħadd. Kelli tama qawwija li nerġa' narak imma l-ħajja kif wisq. Kien jgħid messaġġ ieħor. Mark Gauci kien involut f'inċident l-erba' wara nofsinhar f'barriera li tinsab fit-triq il-Mosta fil-limiti tal-Imġar. Huwa kienet isuq trakk mobbi bil-ġebel u kien tina mill-barriera meta trakk bedu jiżloq lura minħabba li l-art kienet għadha mxarba bix-xita. Malli ra li trakk kien se jibqa' nieżel u ma setax iżommu fetaħ il-bieba u qabeż mill-kabina. Sfortunatament huwa nġibet mit-trakk li nqaleb fuq il-ġenb tiegħu u spiċċa fuq iż-żagħżugħ. Minkejja l-intervent mediku, Mark Gauci tilef il-battalja mal-mewt matul il-lejl.